Jum storiku fil-ġlieda kontra l-pandemija. Wasal f'Malta l-vaċċin għal kontra l-COVID-19 sabiex f'anqas minn 24 siegħa jibda jiġi amministrat lil ħaddiema tal-isptarijiet. Kif żvela Net News kmieni s-sibt filgħodu, it-tilqima waslet b'titjira mill-Belġju bl-ewwel kunsinja tikkonsisti f'10,000 doża. Dan grazzi għal ftehim li sar mill-Kummissjoni Ewropea mal-kumpanija Pfizer-BioNTech. 55 persuna se jkunu qed jitlaqmu l-ħadd biex imbagħad jibda jirranka l-proċess ta' tilqim fost il-frontliners u anke l-anzjani li se jingħataw il-priorità. Jidher li l-proċess ta' tilqim għall-maġġoranza tal-popolazzjoni se jibda f'April li ġej. Dan l-iżvilupp importanti wara aktar minn 9 xhur ta' pandemija qed jitqies bħala kruċjali biex l-Ewropa, inkluż Malta, tibda ħirġa mid-daqqa tal-coronavirus fuq is-sistema tas-saħħa. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu appena wasal il-vaċċin, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq li qed jilqa' bi pjaċir il-wasla tal-vaċċin f'pajjiżna. Din hija solidarjetà fil-prattika u prova oħra tal-benefiċċji ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea, saħaq Bernard Grech. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar dan ukoll waqt intervent fil-bidu tal-istrina. Illum kellna ħbar sabiħa. Il-vaċċin illi wasal f'Malta Maltin u Għawċin bħala parti mill-familja Ewropea li allura permezz ta' hekk seta' jkollna wieħed mill-ewwel pajjiżi li proprju jkollu l-vaċċin ġewwa pajjiżu. Minkejja ċ-ċokontana nistgħu millum nibdew nindirizzaw din il-problema li sfortunatament ħarbtet il-ħajjitna. Ma jekk Alla jrid, fi ftit ġranet, fi ftit ġimgħat, fi ftit xhur se nkunu qegħdin immorru lura n-normalità u allura nkunu nistgħu nerġgħu ngħixu ħajja illi konna ngħixu qabel. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li għalkemm dan hu pass importanti ħafna għandna nibqgħu viġilanti u nsegwu l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Intant, waqt konferenza tal-aħbarijiet, id-Deputat Prim Ministru Chris Fern saħaq li sabiex titlaqqa mill-parti l-kbira tal-popolazzjoni iridu jgħaddu 6 xhur, jiġifieri sal-bidu tas-sajf li ġej. Huwa tkellem ukoll dwar kif aktar l-qudiem ser ikun qed jinħareġ vaccine passport sabiex dawk il-Maltin li jkunu ħadu l-vaċċin ikunu jistgħu jivvjaġġaw lejn pajjiżi oħra.